Isnaqat ma tlaqs f'dak ix-xogħol. Wara siċċur kien hemm wieħed kellu trakk ġo kantu li għatlu smatlu da trakk imberflu, għallu ġdu Tberfil, għatlu bxejn għalli mela għawlu. U minn hemm l-hemm, sallu miġurat għamu għafx. B'dak ix-xogħol jiena għajx familja u hemm vera proud u nirringrazzja l-għalli għazan ix-xogħol. Għax vera, namlu għal-qalbi, namlu għalija stess, pero fejn kun, nitħallas. Nistenku naħir minn hekk.